Is-servizz ta' childcare bla ħlas hu maħsub b'mod li kulħadd ikun jista' jibbenefika u b'mod li ma jagħtix lok għall-abbuż. Mingħajr ma jikkonsidra kif taħdem is-sistema, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kontinwament qed iwaddab it-tajn fuq servizz li qed jippermetti lil eluf ta' ġenituri immorru lura fid-dinja tax-xogħol wara li jkollhom l-ulied. Temmen li anki hemm l-ingann. Simon Busuttil qed jipprova jħawat l-imħuħ għaliex l-ammont ta' ħin li ġenituri huma intitolati għal childcare bla ħlas huwa bbażat fuq l-ammont ta' sigħat li jaħdmu. Biex il-Gvern jagħmel tajjeb għal ċirkostanzi li jistgħu jinqalgħu bla ħsieb, ġenituri huma eliġibbli għal 10% tas-sigħat ta' xogħol f'dak ix-xahar, huma intitolati wkoll għal 20 siegħa fix-xahar biex jagħmlu tajjeb għal ħin ta' vjaġġar. Jekk ġenituri jiktbu lil uliedhom għal aktar sigħat milli biħsiebhom jużaw, is-sigħat żejda li jibbukjaw jitnaqsu mis-sigħat ta' sick leave li ma jkunux ħadu. Meta tfal ikunu ma jifilħux, ġenituri għandhom jarfu liċ-ċentru. Il-Gvern għandu ftehim li jħallas iċ-childcare centers l-ammont kollu dovut għal xahar jekk it-tifel jew tifla jattendu mill-inqas 90% tas-sigħat li jkunu miktubin għalihom. Jekk it-tifel jew tifla jattendu inqas minn 90%, id-differenza titnaqqas mis-sigħat ta' sick leave li ma jkunux ittieħdu. Nieħdu eżempju sempliċi. Jack huwa miktub li se jattendi childcare centers għal 100 siegħa fix-xahar. Is-sigħat ta' leave tal-mart fis-sena hu ta' 15% jew 180 siegħa. Jekk l-ammont allokat bħala sick leave jinqabes, il-benefiċjarji huma mitluba jħallsu d-differenza ta' dawk is-sigħat. Jekk wieħed jimxi bi prudenza u b'rispett lejn is-servizz li jingħata ma jiltaqax ma' problemi. Iżda Simon Busuttil qed jinqeda b'min b'xi mod qabeż il-parametri tas-sistema sabiex jagħti impressjoni li s-servizz mhux tajjeb u b'hekk jitma' l-kampanja ta' biża' u negattività. U jċabsulek kont ta' mijiet ta' euro. Iżda kultant il-kap tal-Oppożizzjoni ħalli li jiżgiċċawlu kliem li jġelu wieħed jifhem għaliex dan l-attakk fuq sistema li qed taħdem b'suċċess. Keru jmistamilni aħna qabel dik.